Il-persuni kollha li għandhom karika pubblika u li jissemmew fl-inkjesta li saret dwar l-iskandlu tal-Vitis m'għandhomx jingħataw trattament speċjali. Fi kliem Bernard Grech għandhom iwarbu mill-pożizzjoni tagħhom sakemm ikunu konklużi il-proċeduri fil-qorti. Sostna dan il-kamp tal-Partit Nazzjonalista meta tlieta filgħodu indirizza lill-medja fejn spjega kif Robert Abela jinsab f'paniku quddiem il-konklużjonijiet tal-inkjesta Vitis. Paniku li der evidenti meta sejjaħ lill-ġurnalisti f'Kastilja u spiċċa jattakkhom. Kif jista' jkun tgħidilna li ma tafx fiha, però qed tgħidilna li mhux qed taqbel magħha. Prim Ministru, qed tinqabad tikdeb. U l-gidba tiegħek għax inti Prim Ministru hija aktar serja, hija aktar gravi. Kien hawnhekk fejn appella l-azzjoni immedjata mill-Avukat Ġenerali u dan hekk kif wara 24 siegħa minn ġiet preżentata talba formali minn Bernard Grech innifsu s'issa kien hemm biss skiet totali u l-inkjesta baqgħet ma ġietx ippubblikata. Qed tagħti lill-Prim Ministru l-opportunità li jiddeċidi hu x'jgħidilna filwaqt li jgħidilna li mhux veru għandu fidejh l-inkjesta, però irid jikkonvinċina li l-inkjesta ma mxitx sew. Bernard Grech spjega kif fl-aħħar sigħat rajna Prim Ministru li għażel li jkun fuq in-naħa ta' dawk li qed jiġu akkużati minflok fuq in-naħa tal-poplu Malti. Il-bieraħ assistejna għal xeni ta' Prim Ministru ostaċ ta' patt imxajtan. Xeni waqt jum storiku għal pajjiżna li matulu kellna pass fundamentali ieħor biex titwettaq ġustizzja mal-poplu Malti u Awċi. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jgħid li issa qed jidher biċ-ċar li Abela lest jirriskja r-reputazzjoni ta' pajjiżna. Sa fejn lest li tiddefendi lil Joseph Muscat? Sa fejn inti lest li tarmi lil Malta, lil poplu Malti u Awċi, akkost li tibqa' tiddefendi lil Muscat? Il-kap tal-Partit Nazzjonalista nfakkar ukoll kif ħatmu għala mill-poplu Malti u Awċi. Int, il-Prim Ministru, int il-kap tal-partit fil-gvern. Insaqsik, ser tikkundanna dal-klim ta' teddit jew ser tibża u tibqa' tibża minn Joseph Muscat? Jiena ċert li r-risposta tiegħek ser tkun is-silenzju. Għalhekk ser inżommok minn issa responsabbli għal dak kollu li jista' jiġri f'sitwazzjoni li jint qed tgħin biex tkompli tippreċipita. F'din l-istess konferenza tal-aħbarijiet Bernard Grech qal li l-Prim Ministru issa spiċċa jattakka l-pilastri fundamentali li jisawru d-demokrazija ta' pajjiżna, inkluż il-medja u l-ġurnalisti, u fil-waqt li esprima solidarjetà sieħa mal-ġurnalisti, jiddeskriva dawn l-attakki tal-Prim Ministru bħala pass perikolus ferm.